Il-mard mhux infettiv bħal mard tal-qalb, id-dijabete, il-kanċer u l-mard respiratorju kroniku jibqa' fost l-akbar theddid għall-ġid u l-benesseri tas-soċjetà moderna. Dan it-tip ta' mard spiss u relatat direttament ma' nażliet li nagħmlu fis-stil ta' ħajja tagħna u li faċilment jistgħu jiġu evitati jew anke ikkontrollati. Fost il-fatturi ta' riskju ewlenin hemm żewġ vizzi li għadhom mifruxa sew fostna: it-tipjib u l-konsum eċċessiv tal-alkoħol. Ma dawn jiżdiedu l-obeżità, il-pressjoni għolja u t-zokkololi fid-demm li wkoll għandhom impatt dirett fuq il-mard kroniku u l-kwalità ta' ħajja tal-individwu. Fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni, il-Ministru għas-Saħħa żviluppa il-Policy Framework for the Prevention of Non-Communicable Diseases and the Promotion of Wellbeing, qafas ta' politika nazzjonali li jirrispondi b'mod strateġiku għall isfidi marbutin mal-mard li ma jittieħidx f'Malta għawdex. Dan il-qafas politiku jitratta mhux biss il-kura u l-ġestjoni tal-mard, iżda wkoll il-prevenzjoni bikrija, id-dijanjosi fil-ħin, trattament effettiv u l-promozzjoni tal-benesseri. Kif anke spjegatilna is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, din il-politika hija mfassla biex tagħti risposta koordinata u sostenibbli għal piż dejjem jikber fuq is-sistema tas-saħħa u jitlob għal bidla minn sistema reattiva għal waħda li tagħti priorità lill prevenzjoni u stil ta' ħajja b'saħħtu. Hawnhekk anke listet aspetti differenti li joħorġu minn din il-politika. Il-tabak nafu li sfortunatament it-tabak huwa prevalenti, speċjalment fiż-żgħażagħ li qed jiġu iktar attracted għal dawn il-prodotti tat-tabak u prodotti li huma relatati mat-tabak li l-industrija tat-tabak qiegħda tagħmilhom iktar jidhru sbieħ meta fil-fatt huma qegħdin jagħmlu ħafna ħsara. Aspett ieħor huwa fuq il-konsum tal-alkoħol eċċessiv li jagħmel il-ħsara. Dan nafu li għandu diversi impatti fuq is-saħħa u għalhekk flimkien ma' ministerji oħra qegħdin naħdmu flimkien ukoll. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Ġewwetina Bela, spjega li l-prevenzjoni trid tkun fil-qalba tal-politika tas-saħħa tagħna. Hawn spjega li dan il-qafas politiku jippreżenta triq il-qudiem li anke tigwida l-investiment u riformi. Kulħadd irid jiġbed dak il-ħabel wieħed biex innaqsu ir-rati ta' tipjib, ir-rati ta' obeżità, ir-rati ta' zokkor, ir-rati ta' pressjoni. Dawn huma kollha fatturi riskju li waslu għal mard li itellifna mill-ħajja sana u joqtolna wkoll. Ġifieri huwa importanti għalhekk li kull wieħed u kull waħda minna jifhem x'għandna nagħmlu biex ngħinu lil nfusna.